Fl-ewwel ħadd tar-Ramdan, il-Knisja tipikament tagħtina Evanġelu li fih naqraw dwar it-tentazzjonijiet li għadda minnhom Ġesu fid-deżert. U għalkemm din is-sena m'għandniex l-elaborazzjoni teoloġika tal-Vanġelu skont San Mattew jew San Luqa, għandna rakkont sempliċi li tina San Mark u jgħidilna li Ġesu immexxi mill-Ispirtu mar fid-deżert għal 40 jum fejn ġie imġarrab mix-xitan. Dawn fatt straordinarju meta inti timmaġina u tirrifletti fuq il-fatt illi x-xitan jazzarda jittanta lit-tieni persuna ta' Trinità. Ġesu li benta Alla, il-feddej tad-dinja, għadda mit-tiġrib tax-xitan, għadda mit-tentazzjonijiet. Imur fid-deżert, għax id-deżert huwa post ta' silenzju, post ta' deżolazzjoni, post fejn m'għandekx divertiment, m'għandekx kumditajiet u m'għandekx distrazzjonijiet. Huwa l-post fejn l-unika ħaġa li tista' taljanak huwa inti nnifsek. U naraw, pereżempju, l-esperjenzi li għaddew minnhom l-eremiti, l-ewwel reliġjużi li marru fid-deżert. Nisibu l-esperjenzi ta' San Pakomju, San Basilju, jgħidulna li verament meta tmur fid-deżert l-ewwel issib il-konkupixxenza li tipprova tittantak u telbek, u mbagħad terbaħa biżmien bil-virtujiet. Imma l-iktar tentazzjoni qawwija li sabu dawn l-ewwel irħieb kienet dik tal-awtonomija, tar-ribeljoni, in-nuqqas ta' ubbidjenza. Ġesu jmur fid-deżert biex imur lejn l-eruq tal-umanità. U fl-eruq tal-umanità hemm ukoll din ir-ribeljoni, din ir-reżistenza illi għandna lejn Alla il-Missier u lejn l-imħabba tiegħu. Din l-imħabba li fl-ewwel lezzjoni llum smajna hija espressa f'patt. Alla li jagħmel patt unilaterali ma' Noè. Jiġifieri patt ibbażat biss fuq l-impenn, fuq l-imħabba illi għandu il-Missier lejn l-umanità. Dan il-patt jilħaq il-milja tiegħu fil-weda illi għamel il-Missier u li tinkarna ruħha fi Kristu. Ir-Ramdan huwa żmien fejn jiena u intom immorru fid-deżert. Inġarbu t-tentazzjonijiet, naraw kemm verament hemm xi fixkelna fil-ħajja tagħna. Naraw kemm hemm xkiel għal grazzja fil-ħajja tagħna. L-ikbar xkiel nerġa' ngħid huwa jien meta b'moħħi u min jeddi jiena nipprova nassimila dak li Alla jrid minni u nipprova ma tnażel dak li joġobni. Attenti li x-xitan mhuwiex daqshekk vulgari li ħajstedinna għal ħażin b'mod ċarotont, imma kapaċi jistiednek għal dak li forsi jkun tajjeb u forsi mhux ħażin, b'mod li lilna itellifna u ma ħallinix naraw ċari. Ġesu joħroġ rebbieħ mit-tiġrib fid-deżert u naqraw fil-Vanġelu llum li Ġesu jmur iħabbar il-bxara tajba. Bxara sempliċi. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu. X'inhi s-saltna li Alla ġab fid-dinja? Mhijiex saltna ekonomika, mhijiex saltna bbażata fuq il-qawwa jew fuq il-militari, imma hija saltna li tirbaħ il-qalb tal-bniedem. X'tip ta' rivoluzzjoni ġab Ġesu? Mhijiex għal darb'oħra rivoluzzjoni militari, jew rivoluzzjoni politika, jew materjali, imma hija rivoluzzjoni, hija l-ikbar rivoluzzjoni u l-iktar waħda qiebsa, il-bidla tal-qalb, il-metanoja, il-bdil ta' mentalità, bdil tal-moħħ, bdil ta' attitudni u ta' perspettiva. Fejn jien nindunaw li Alla għandu pjan ta' salvazzjoni. Alla hu miġnun warajna, tant illi ħabba b'mod sproporzjonat il għaliex hu stess sar bniedem, sar qisu ħlejqa u ġarrab dak kollu li nġarbu aħna, inkluż it-tentazzjonijiet. Iż-żmien tar-Ramdan ta' 40 jum huwa żmien fejn jiena u intom flimkien mal-Knisja nieħdu ossiġenu ġdid fejn inqatgħu minn diversi xkiel u distrazzjonijiet li jisirqulna l-grazzja mill-ħajja tagħna. Nidħlu iżjed fit-talb, nidħlu iżjed fil-misteru ta' Kristu illi għadda minn passjoni, mewt u qawmien. Kif naqraw llum fit-tieni lezzjoni mill-ittra li tina San Pietru, Ġesu illi ħalna midnub bil-ħajja tiegħu u tagħna ħajja ġdida bl-offerta ubbidjenti tiegħu fuq salib. Iż-żmien tar-Ramdan huwa żmien ta' tisfija interjuri fejn nażlu dawk l-aspetti, dawk id-dimensjonijiet illi huma reżistenza għal grazzja ta' Alla, dawk illi ma jħallunix nimmaturaw bħala persuni. U naraw ukoll illi jekk ix-xitan ittanta l-Ġesu kontinwament se jittanta lilna, ħajtellifna, se jġarrabna u ħajtellifna mill-fiduċja illi għandna, fiduċja ta' wliet Alla. Alla dik il-fiduċja qatt ma tillifa fina.
U għalhekk illum isejjaħ lili u jsejjaħ lilek għall-istess don, għad-don tal-konverżjoni. Amen.